Waqt il-programm fis-sustanza li ttella minħal Kirkop, il-mexxejn Laburista Joseph Muscat appella lill-Prim Ministru biex jieħu l-azzjonijiet xierqa fil-każ ta' commissions fuq ix-xiri taż-żejt. Naħseb li l-Prim Ministru qiegħed jifhem il-gravità tas-sitwazzjoni illi waslet fiha din l-affari kollha, anke permezz ta' stqarrija tal-Ministru Gatt li jipprova he played down the issue u issa qed naraw li kien hemm ħafna iktar affarijiet u m'hemmx dubju illi issa r-responsabbiltà taqa' fuq il-Prim Ministru li jieħu dawk l-azzjonijiet illi jaħseb li huma xierqa sabiex jikklerja l-affarijiet. Spjega għalfejn ir-responsabbiltà issa taqa' fuq il-Prim Ministru. Il-persuna li qed insemmi hawnhekk u li semmi f'dil korrespondenza ħirġa l-elezzjoni. Ma assista tgħid li terfa' responsabilità politika, terfa' responsabilità, ġifieri tirreżenja 20 ġurnata qabel l-elezzjoni, ġifieri b'dak il-mod tkun qed terfa' responsabilità. Le, naħseb li hemm bżonn account ċar ħafna ta' kif saru l-affarijiet u kif ġew iddiljati l-affarijiet kollha. L-ispjegazzjoni hija meħtieġa aktar u aktar wara l-korrispondenza żvelata minn The Sunday Times fl-aħħar sigħat. Fil-fema tiegħi huwa fil-lok il-kbir illi il-Prim Ministru u l-Ministru Gatt verament jikklerjaw l-arja dwar din il-kwistjoni stina. Joseph Muscat qal li la darba kien hemm maħfra presidenzjali xi ħadd ammetta li xaħħam u talab maħfra biex jikxef dettalji oħra. Biex ħad din id-deċiżjoni l-Prim Ministru bil-fors li għandu informazzjoni li l-poplu m'għandux. U l-ġudizzju finali dwar jekk il-deċiżjoni kienx l-aħjar waħda jew le, fil-verità jista' jingħata biss meta naraw il-persuni li ħajittellaw il-qorti x'tip ta' informazzjoni ħa toħroġ minn din ix-xhieda u jekk l-informazzjoni li ħa toħroġ minn din ix-xhieda kienx ħa tkun kruċjali biex jittellaw nies oħra jew biex jinkixfu affarijiet li l-pulizija kienet għadha ma sabitx minnha nnifisha minn rajja fl-investigazzjonijiet illi għamlet. Diskussi wkoll il-mediċini li jkunu out of stock b'Joseph Muscat jgħid li gvern ġdid se jaħdem b'sistema li twassal għal bidliet fil-mod ta' kif jinxtraw il-mediċini. Min-naħa l-oħra qal li diffiċli tifhem dak li qed iwieħed il-gvern caretaker b'verżjonijiet kontrastanti li ħarġu fl-aħħar sigħat mill-Partit Nazzjonalista. Semma kif is-servizz ġdid li qed jipproponi l-Partit Laburista biex jitqasmu l-mediċini fid-djar ta' anzjani tal-fuq minn 70 sena lil persuni b'diżabilità u persuni bi problemi ta' mobilità diġà ntlaqa b'mod pożittiv ħafna. Nemmnu li b'dan il-mod se nkunu qed innaqsu ħafna skariġġ għall-anzjani u nemmnu li dan is-servizz se jkun qed jirnexxi għal Joseph Muscat. Dwar is-sostenibilità tal-pensjonijiet fakkar kif żdiedet l-età tar-tirar fl-2006 u fl-aħħar snin żdiedet ukoll il-bolla għal dawk bidħul medju. Is-silenzju tal-Gvern ikompli jikkonferma l-ftehim li kien għamel fl-2011 mal-Unjoni Ewropea li jerġa' jżid l-età tar-tirar. Qal li żieda oħra fl-età tal-pensjoni għal gvern ġdid mhux aċċettabbli. Is-soluzzjoni hija tkabbir ekonomiku fost oħrajn billi aktar nisa joħorġu jaħdmu bil-proġett ta' childcare bl-aħlas li qed jipproponi gvern ġdid. Lanqas il-Partit Nazzjonalista stess me qed jmexxih illum ma jaffeżat x'inhi l-pożizzjoni tiegħu.